بوحدة للنقاد بالجسم تبنك هاي فينم المحبة فينم ميلادا متمرين تولي امين تشفي Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom ilkoll. Illum niċċelebraw il-Tluq fis-sema tal-Mulej. Ejjew nagħtu bidu għal din il-qudiesa billi nitolbu maħfra mid-nubiet dar. Nistqar l-Alla li jista' kollox, jilkom kawtina nibħawna, bil-ħsieb bil-kliem l-ermin, billi ħallejt irijieti, tija tiegħi, l-ikbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Qansa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha, u lilkom tutti jitolbu għalija u lejja Alla Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna li wassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria l-Alla fl-oli tas-sewwieq, paċi fl-art il-bnedmin karina tajba. Infaħru kimberku, nadurawk nagħtuġġiel, irroddulek ħajja għall-glorja l-kbira tiegħek. Lej Alla sultan tas-sema, Alla missier tista' kollox. Lej jibren waħdin Ġesu Kristu, lej Alla tafdalla min il-missier, int li neħli l-nubiet tal-dinja minna għalina. Int li neħli l-nubiet tal-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fil-lemin tal-missier ħenna għalina. Għax inti waħdek għallis, int waħdek Mulej, int waħdek Loli Ġesu Kristu, għall-Ispiritu Sant, fil-glorja tal-missierat. Noffru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għal benefatturi u llum partikolarment nitolbu għall-ommijiet. L-ommijiet ħajjin u l-ommijiet mejtin fl-okkażjoni ta' jum l-om. Nitolbu u Alla li tista' kollox għamel li b'ferħ qaddis inroddulek ħajr, mexxina bla qiegħda l-quddiem fit-triq tagħna lejk. U mlina bit-tama aħna il-ġisem tiegħu għad ukoll naslu fil-glorja fejn daħalu bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. L-ewwel rakkont tiegħi Teofilu tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kemm meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispiritu Santu u tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tawhom ħafna provi li hu ħaj. F'erbgħin jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-missier li fuqha qalilhom
smajtu x'kont qedtilkom. Ġwanni għammet bl-ilma, imma intom fi ftit ijiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh, mulej, u dan iż-żmien li fih inti se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom, mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u ż-żmien li l-Mister għażel bis-seta' tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Samarija u satru fl-art. Wara li qal dan huma jħarsu lejh kemm meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu b'għajnejhom fis-sema jħarsu lejh sejjer, daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilea, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kemm meħud minn magħkom lejn is-sema għad jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali nwieġbu flimkien: Tela Alla bajat ta' ferħ. Tela Alla bajat ta' ferħ. Popli kollha ċabxbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej l-olju tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha. Ngħidu Tela Alla bajat ta' ferħ. Tela Alla bajat ta' ferħ. Il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu. Ngħidu Tela Alla bajat ta' ferħ. Għax Alla s-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Ngħidu Tela Alla bajat ta' ferħ. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġitxkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin. Billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu lil xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta tasliem, ġisem wieħed u ruħ waħda. L-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tana l-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. U għalhekk li tgħid l-Iskrittura: Tela, x'ifisser dan qar li hu niżel ukoll fl-inħawi l-aktar t'isfel tal-art. Dak li niżel huwa dak li tela fuq is-smewwiet kollha biex jimla kollox. Huwa dak li ta' lil xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għal-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna l-kol naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-arfien tal-iben Alla. Insiru raġel mamul fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Morru għamlu dix-xiepli mill-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: Morru fid-dinja kollha u xandru l-Vanġelu
lill-ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Fismi keċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu isrid bidejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ħsara ma jagħmlilhomx. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw ma' kullimkien u l-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kieku jkolli nsaqsikom u l-istess mistoqsija nagħmilha lili nnifsi. Fuq iex impoġġu, fuq iex inserħu it-tama tagħna, jiġifieri xi skop fija ħajti, għalfejn qed ngħix, x'ġejt nagħmel hawn. Il-festa tal-lum hija festa tat-tama. Ftit tas-sigħat ilu il-Papa Franġisku ta' dokument marbut mas-sena tal-ġublew l-2025. It-titlu ta' dan id-dokument sabiħ min jitma' falla ma jitqarraqx. Min ipoġġi l-fiduċja tiegħu falla ma għandux għax jaqta' qalbu, ma jitqarraqx. Il-festa tal-lum hija dik tal-absi, 40 jum wara lejt. Jiġifieri it-tluħ fis-sema, tela u qiegħed fil-lemin tal-missier. Interessanti, dak li ngħidu fil-kredu, dak li aħna nemnu, ifisser li xi ħadd li huwa Alla f'Ġesu niżel. U niżel sa fil-qiegħ tal-art biex jerfa' jieħu miegħu dak li hu għas-sema. Jiġifieri, dak li jagħmel Ġesu twieled, miet, irxoxta u imbagħad qed jurina fejn hu d-destin tiegħu u tagħna sejjer u sejjer inħejjilkom post biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Hekk araw din il-kelma jew din iċ-ċelebrazzjoni tal-lum għaliex għandha timlina bil-ferħ. L-ewwel nett. L-ewwel qari meħud mill-Atti tal-Apostli miktub lil Teofilu, jiġifieri xi ħadd li huwa maħbub minn Alla jew xi ħadd li jħoss li hemm l-imħabba t'Alla. Juri illi quddiem din il-firda xi wħud iddubitaw. Id-dubju huwa dnub le. Kieku jien ma niddubitax, ma nħaddimx l-intelligenza tiegħi. Alla żien lill-bniedem bl-intellett u bir-rieda, bir-raġuni biex ikun jista' isaqsi, ifittex. L-apostli, d-dixxipli li kienu miegħu iddubitaw. Il-fidi tagħna trid tgħaddi mid-dubji biex tikber. San George Preka kien jgħid waqt il-prova kollox, meta ngħaddu mid-diffikultà, mis-salib, mill-vizzju, mill-mewt, mid-dnub. Meta ngħaddu minn dawn il-mumenti jibsejn u jiġina dubju, imma Alla lili jaċċettani kif jien. Jiġina dubju imma wara dil-ħajja hemm xi ħaġa. Jiġina dubju imma tħobb u ma tħobbx fid-dinja l-istess. Tinduna li inti maħbub, tħalt fid-dinja u se toħroġ minnha l-istess bħal meta tħalt fid-dinja u toħroġ mill-bennina sal-qabar u ma tindunax li int maħbuba jew maħbub
saħansitra minn Alla, il-festa tal-lum l-absi itluħ fis-sema tal-mulej jimlina bit-tama. Din l-aħħar paġna tal-Vanġelu tal-lum li qrajna. U Ġesu qed jurina le issa ħajibda kollox. Ġesu se jħallina imma se jħalli lilna. Morru fid-dinja kollha. U xandru Vanġelu, il-kelma Maltija bxara tajba. Lil min? Lil ħolqien kollu. Interessanti. Ġesu qed iħalli fidejk biex f'dinja li tilfet it-tama, biex f'dinja li qed tereq jew għarraqnija, inti tkun l-apostlu tal-paċi u tibda mill-qrib, l-ewwel minnek innifsek, imbagħad ma ta' madwarek, imbagħad ma dawk li għandek relazzjoni jew ma għandekx magħhom u imbagħad mal-ħolqien kollu. Interessanti li Ġesu jgħid il-bxara tajba ma tmurx għand il-bnedmin imma għal dak kollu li jiena ħlaqt. Għax meta l-bniedem jiżbalja, meta l-bniedem jagħmel deċiżjonijiet żbaljati, jiżbilanċja anke l-ordni tal-ħolqien. Araw il-problema tal-klima fid-dinja. Mhux hekk? U allura qed jgħid bxara tajba biex tieħdu ħsieb lilkom infuskom ta' madwarkom u dak kollu li ħlaqt. U meta ħalqu Alla ra li kien sewwa ħafna. Ma din il-missjoni qed jagħtina seta'. Jiġifieri bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bħallum ġimgħa hekk inkunu wasalna fil-milja tan-novena tal-Ispirtu Santu u tħallna fil-fġieli ta' Għid il-50, jiġifieri 50 jum fuq l-Għid, aħna nirċievu l-qawwa. U ħbib tiegħi Ġesu lil dawk li kienu qed jaqtgħu qalbhom u aħna maħniex aħjar minnhom, lil dawk li kienu irtiraw biex jinqaflu u l-bibin kienu msakra fiċ-ċenaklu u aħna maħniex aħjar minnhom x'inniġu biex nagħtu x-xhieda tagħna lil Ġesu. Kif nemnu, x'nemnu, x'tib ta' fidi għandna aħna f'Ġesu, jgħidilhom dawk li jemnu f'ismi ikeċċu x-xjaten. Kemm hawn nies jafu li Ġesu rebaħna, miet għalina, irxu xtana, diġà salvana u jgħaddu ħajjithom jibżgħu mix-xitan. Infern sħiħ ma jista' jagħmellek xejn jekk ma tbieħx lilek innifsek lilu. Ix-xitan huwa marbut. L-infern mhux l-aħħar kelma. Għalhekk tkeċċi x-xitan. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni, imma int għandek qawwa biex lilek ix-xitan ma jagħmellek xejn. Għax Alla tiegħek u ikbar minn infern sħiħ u l-fidi tiegħi falla turini li Alla tiegħi ikbar mid-dnub, ikbar mill-mewt, ikbar mix-xitan. F'ismi ikeċċu x-xjaten. Jitkellmu bil-sna ġodda. X'inhuma dawn l-ilsna ġodda? Qabel kien hemm għajna għal għajn u sinna għal sinna, l-vendetta. Tgħidlix biex inkellimha, tgħidlix biex inġerraħa dik il-ħaġa, tgħidlix. U Ġesu qed jgħidilna tkellmu bil-lingwaġġ tal-imħabba. Għax kieku d-dinja tkellmet bil-lingwaġġ tal-imħabba, il-familji tagħna mhumiex f'dan il-gwaj. Kieku hemm il-lingwaġġ tal-imħabba ma għandniex djar mimlija b'kollox u neqsim mill-ħajja miċkejkni. Kieku il-qalb tagħna mimlija bl-imħabba, kieku m'hawnx dilejra u l-vendetta u l-mibeda. Kieku l-qalb tagħna titkellem bl-ilsien ta' dak li fuq il-sienna se nirċevuh, ma nafux għajr inħobbu u nistgħu nibqgħu sejrin. Minkejja li hemm isrib velenużi, jaqbdu sprib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, il-velenu ma jagħmlilhomx ħsara. Kemm nixorbu, kemm midja, kemm prostituzzjoni, kemm pornografija, kemm żbilanċ, kemm lub vojta, kemm allat li jemnu huma l-allat idoli tagħna. Fiex aħna nemnu? Fiex? Fil-jien, fl-individualizmu, f'dak li għandi,
f'dak li hu materja, f'dak li illum hemm u għadha mhux hemm. U llum il-festa tat-tama tagħna għalfejn qed ngħix, fuq min qed impoġġi t-tama tiegħi. Ħanispiċċaw. Huma marru jippritkaw ma' kullimkien. Għax Ġesu kien imtella s-sema u l-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma. Kemm nistgħu nagħmlu ġid illum f'dan is-santwarju tal-Om il-Madonna ta' Pinu. Insellmula bħala l-Om ta' Ġesu. Illum lil dan Alla narawh jaħdem fl-ommijiet, il-ġenju tal-Om. Eżistijej, x'miraklu kbir, il-qalb tal-Om, il-ġuf tal-Om, il-ħajja tal-Om, il-bilanċ affettiv li ġġib il-preżenza ta' dik il-mara. Illum insellmula waqt li nitolbu għalija. Illum din l-imħabba tal-qalb ta' Om inpoġġuha fil-qalb tal-umanità il-ġdida li jrid ipoġġi Ġesu meta qed jgħidilna issa fidejkom. Fidejkom. Għalfejn qed tgħixu? Fuq ix qed tpoġġu t-tama tagħkom? Għandek paċi f'qalbek? Qed tħaddem dik il-qawwa li ngħatajtek biex tħoss li l-mulej huwa miegħek, intom stess tindunaw. Hekk nispiċċa. Hekk dal-aħħar kelli hekk diversi esperjenzi, partikolarment ta' nies li kapaċi jħarsu lura u jgħidulek, Fader, kieku dak il-ħin Alla ma kienx miegħi, jien x'kont nagħmel? Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox. Ħala jissema u l-arti dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier li bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Ferħanin li għalkemm għandna ħajja twila jew qasira, bil-wartu bix-xewk, qalbna għandha skop għal fentejx. Grazzi għal Ġesu li niżel u niżel ħafna l-isfel biex lilna jerfana. Jeħodna miegħu, jiġbed il-qalbna lill-imħabba tiegħu. Inresqu issa t-talb tagħna. Nitolbu għal Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet, id-djakni, is-seminaristi, il-missjonarji, il-katekisti, daw kollha impenjati fl-għalqa tal-mulej biex iżommu t-tama ta' Alla ħajja fil-qalb tal-bniedem. Nitolbu it-tama l-kbira li għandu Alla fina, kemm jieħu paċenzja b'dinja li tgerfxet, la qabdet l-armamenti biex tgerfex in-nies. Għat il-paċi lill-familji mulej, il-paċi lill-qlub u lill-paċi lid-dinja kollha. Nitolbu għall-ommijiet, dawk li jixtiequ jsiru ommijiet. L-ommijiet ħajjin, tihom il-grazzja s-saħħa li għandhom bżonn. Żgur li aħna midjunin lejhom
u l-ommijiet mejtin għatihom il-premju tal-ġenna għal missjoni għażiża li inti fdajtilhom. Nitolbu. Ħafna nies jiġu hawnhekk u jitkellmu mal-Madonna. Jiġu fl-erbat imma jiġu fil-ġranet anke normali. Lilek li ġejt mill-bot, lilek li qed iġġor id-dubji fil-fidi, lilek li qtajt qalbek mill-imħabba u l-ħnina talla. Ek ħares lejn din l-om u jew nitolbuha għal dawk li qalulna nitolbu għalihom, dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, għal marit, dak li qiegħed fuq is-sodda tal-isptar, dik il-mara minn Malta li segwina u qaltilna biex nitolbu għalija. Dak iż-żagħżugħ li qalulu li għandu marda terminali, dawk in-nies li jaħdmu fil-parroċċi tagħna. Irresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqin kollu, fit-jubitek tajtna l-ħobs illi qegħdin nofrulek, frott tal-art, xogħol il-bniedem biex minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqin kollu, fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja, xogħol il-bniedem biex minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokontana mulej se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa. Aħna nagħtu ġieħ il-libnek illum fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li bdil-qima qaddisa u bil-grazzja tiegħek aħna nintrefgħu qalbna u moħħna lejn il-ħwejjeġ li jibqgħu, il-ħwejjeġ tas-sema, bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Il-mulej Ġesu is-Sultan tal-Glorja rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt, illum fost l-aġeb tal-anġli tela floli ta' smewiet. Medjatur bejn Alla u l-bniedem. Imħallef tad-dinja mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiet minna, iżda biex aħna il-membri tiegħu għad ukoll nimxu warajh. Femmar qabilna hu ir-ras tagħna. Għalhekk fil-ferħ tagħna ninaqdu mal-anġli l-qaddisin li hemm fil-ġenna. U bil-ferħ u bil-qalb intennulek Qaddis. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna floli ta' smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna floli ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien ser jingħataw minn rajħ ħibati ħal-ħobs. Raddi l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa rad il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru. Istennewk, għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek li hemm xerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-ommijiet mejtin u l-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb issa li għandna l-Ġesu fostna, intennu t-talba li Ġesu ħallilna għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħofsna ta' kull għatina, għafrilna d-nubiet, bħalma naħfru l-minuħati għalih. Eħlisna mulej minn kull deni għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi, paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim, għatija laqda li intrid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Nejdu flimkien, ħaruf tal-Alla. Ħenna għalina, ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf.
tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej int Alla l-għoli, sultan qawwi, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawwi, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Ejju issa fiskiet qed nirringrazzjaw lil Alla. Komplu n-novena tal-Ispiritu Santu it-tieni jum, għad-don tal-erf, glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Għad-don tal-fema, glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Għad-don tal-Kunsil, glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Għad-don tal-qawwa, glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Għad-don tal-arfien ta' xjenza, glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Għad-don tal-ħnina, l-pietà, glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Għad-don tal-biża ta' Alla, glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Nitolbu u Alla li tista' kollox għalkemm għadna fuq din l-art tatina fidejna l-ħwejjeġ tas-sema, għamel li l-poplu nisrani jinġibet b'xewqa qaddisa għas-sema fejn diġà tinsab miegħek
in-natura tagħna il-bnedmin bi Kristu Sidna. Nhar l-erba' hawnhekk bejn is-6 nieqes kwart u s-6 u nofs il-membri tal-mużew li jimxu wara l-ispirtu ta' Dun George Preka se jmexxu talb propju f'waħda mill-erbat. Ninġabru hawnhekk fis-6 nieqes kwart. Attenti bħallum ġimgħa flimkien mal-isqof tagħna ikunaw fuq it-suntier tal-Bażilika il-velja ta' Għid il-50, il-velja ta' Pentekoste, biex intom li soltu tiġu din il-qudiesa tkunu tafu li mhux ħajkunaw qudiesa fil-ħin tas-6:30 hawn ġewwa tas-6:30, imma il-velja li tibda fit-8. Tibda fit-8 sintendi fil-pjazza fuq it-suntier tal-Knisja. Fl-aħħar tal-qudiesa għal min irid ħanejdu 3 avemarijiet, nitolbu ħafna għall-ommijiet u għal dawk in-nies li jkunu qed isegwuna. Nafx qed ngħidilkom huma ħafna li jgħidulna jitolbu għalina. L-ewwel li se nitlob għal bżonnijiet tagħkom li tinġabru hawnhekk. U mbagħad ta' tant nies li forsi ma jifilħux jiġu imma jixtiequ t-talb f'riġlejn il-Madonna ta' Pino. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.